Il-blogger Daphne Caruana Galizia kienet ordnata tħallas lil ġurnalista Giulia Farrugia is-somma ta' 3,000 euro. Dan wara l-instabet ħatja li fuq il-blog tagħha ippubblikat numru ta' artikli malafamanti u libellużi fil-konfront tal-istess Farrugia. Artikli li fihom Caruana Galizia deskrivet lil Farrugia bħala baqra u prostituta. Dan fostat insinuazzjonijiet oħra fejn saħansitra Caruana Galizia tat l-impressjoni li Giulia Farrugia setat użat xi submachine gun fuq xi persuni. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Francesco De Pasquale osservat kif l-allegazzjonijiet u d-dikjerazzjonijiet malafamanti ma sarux darba waħda biss iżda saru regolarment. Mhux inqas minn 16 darba tul perjodu twil u baqgħu jsiru regolarment. Innotat il-qorti li osservat kif waqfu biss meta Farrugia bdiet il-kawża l-qorti. Intqal ukoll il-kummenti fil-konfront ta' Farrugia li fil-qorti kienet irrappreżentata mill-avukat Alex Xiberras ma setgħux jitqiesu bħala kumment ġust u għalhekk kundannat lil Caruana Galizia tħallas il-multa ta' 3,000 euro. F'każ separat ta' nibel miftuħ minn Richard Kakija Caruana kontra Xavier Balzan irriżulta li l-eks rappreżentant permanenti Malti fl-Unjoni Ewropea u strateġista tal-Partit Nazzjonalista kien jiltaqa' mal-eks kap tat-taqsima tal-aħbarijiet ta' TVM Natalino Fenek u mal-blogger Daphne Caruana Galizia. Fix-xhieda tiegħu Kakija Caruana ammetta li kien jiltaqa' ma' Natalino Fenek mal-4 darbiet fis-sena. Fil-każ tiegħu Kakija Caruana qed jiġħad l-allegazzjoni ta' Xavier Balzan li hu kien il-moħħ li orkestra l-attakki bil-mezzi tax-xandir kontra l-kritiċi tal-Partit Nazzjonalista. Tul ix-xhieda tiegħu Richard Kakija Caruana prova jaħrab sensiela ta' mistoqsijiet mid-difiża dwar jekk qatt iltaqa' jew iddiskuta l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista mal-ġurnalisti. Filwaqt li ammetta li iltaqa' ma' Daphne Caruana Galizia qal li m'għandux influwenza fuq dak li tikteb il-blogger.